Inselmilkom u nilqgħukom għall-edizzjoni oħra ta' In-Depth. It-tnejn li għadda il-Ministru Edward Scicluna ippreżenta l-budget għall-2018. L-iktar tliet suġġetti li forsi laqtu ħafna lill-familji tagħna kienu t-traffiku, il-trasport, ġifier il-miżuri favur trasport pubbliku, il-problema ta' traffiku kif tista' tissolva, il-problema tal-kiri u l-xiri tal-proprjetà, kif ukoll l-issju ta' surplus, deficit, fejn tinsab l-ekonomija ta' pajjiżna. Biex niddiskutu dan u aktar illum għandi miegħi lill-deputat Prim Ministru, il-Ministru Chris Fearn. Grazzi, Ministru, illi aċċettajt din l-istedina. Ministru, l-ewwel mistoqsija, il-Gvern qed jgħid li l-ekonomija Maltija sejra tajjeb u tajjeb ħafna. Tammetti li dan ġara għaliex kien hemm pedament sodi fil-passat? Mhux il-gvern biss qed jgħid li l-ekonomija sejra tajjeb, qed jgħiduh il-familji Maltin, qed jgħiduh il-ħaddiema Maltin, qed jgħiduh kull min jiġu pajjiżna, qed jgħiduh il-credit rating agencies barranin, jiġifieri aħna taħt amministrazzjoni preċedenti qabel l-elezzjoni tal-2013 kellna credit rating agencies li kienu qegħdin jagħtu rating iżjed baxx il-Malta naqsulna r-rating. Taw l-aħħar erba' snin ir-rating tiela. Ġifieri trend tbidlet minn perjodu fejn konna sejrin l-isfel, l-ekonomija kienet sejra l-isfel, sejrin il-fuq. Dan huwa budget ta' wara l-ewwel budget ta' wara elezzjoni. Il-budgets kollha ta' qabel ta' wara l-elezzjoni l-aħħar tnejn, ġifieri l-aħħar tal-aħħar 10 snin, dejjem l-Unjoni Ewropea tagħmilna excessive deficit procedure għax inkunu nfaqna ħafna iżjed milli nifilħu. Però il-ministri il-gvernijiet preċedenti sabu l-problema taż-żejt, il-problema taċ-ċereali li il-problema tal-Libja li dal-gvern fortunatament ngħid illi ma sabx. Le, il-gvernijiet preċedenti ma għamlux kollox ħażin, ma tarax illi aħna qatt infrastruttura ma nafx, forsi ma kien hemm affarijiet sejrin tajjeb fil-pajjiż, jew mela li mhux kwestjoni li tammetti jew ma tammettix, jiġifieri għal ħares ma kienx hekk. Aħna għarafna nibnu fuq it-tajjeb li kien hemm u dejjem akkedna li ħanagħmlu dak li ma kienx tajjeb għamilnieh tajjeb u fejn kien ħażin qed nirranġaw ukoll u rranġajna ħafna l-ewwel erba' snin il-leġiżlatura l-oħra. Għattajnija prattikament insowwu il-problemi li kien hemm, problemi mhux biss tad-deficit li semmejt inti, problemi li kien hemm anke f'qasam tas-saħħa pereżempju li jiena l-Ministru tiegħu fil-Mediċina u tas-stokk. Ġifieri eħe għamilna sibna affarijiet li kienu tajbin u bnejna fuqhom. Ma jfissirx li kull mod tajjeb illum huwa mertu ta' dak li ġara ħames snin ilu. Qed nagħmlu ħafna affarijiet tajbin, qegħdin ġibu aktar ġid li l-pajjiż u issa qegħdin inqasmuh dak il-ġid. Ġifieri din hija xi ħaġa importanti ħafna. Ġifieri dan il-budget jibni fuq il-budgets ta' qablu. Mhux budget fl-arja, huwa budget li huwa parti mill-proġett ta' Joseph Muscat, proġett tat-tul, mhux budget ta' leġiżlatura waħda jiena ngħid. Fil-fatt huwa budget li bena u fuq il-ħames budgets ta' qabel. Huwa budget imma li jagħmel is-sisien għal budgets oħrajn. Ġifieri aħna qegħdin ngħidu inti semmejt. Mhux biss huwa accounting exercise da, ġifieri naraw kemm daħħalna u naraw kemm ħanonfqu, jew kemm ħanonfqu mbagħad kemm ħandaħlu. Imma wkoll qed naraw x'inhu huma l-isfidi, mhux biss tal-lum imma l-isfidi li għandna fis-snin li ġejjin u ħanibdu u bdejna nindirizzaw anke b'miżuri konkreti li qegħdin nieħdu f'dan il-budget. Li tinkwetani però f'dan l-istatement li għadek għamat li rridu naraw l-isfidi li ġejjin hija li allura għadkom tridu taraw ifisser li għaw min qed jagħmel l-argument numru ta' ekonomisti qed jgħidulek isba' dan ma kienx budget ħażin, li ma kienx hemm taxxi li qed ngħidu l-anzjani, da kollu tajjeb, però il-futur ta' dal-pajjiż, jiġifieri fejn sejra l-ekonomija, fejn sejrin x'setturi ġodda ħadd attiraw. X'tgħidilhom il-dan nies? Mela aħna l-ogħol nies l-sfidi li qegħdin insemmu huma sfidi reali. Semmejt it-traffiku, semmejt l-ambjent, jew ma semmejtux imma tinsemmiju lek jien, il-housing, il-housing soċjali, il-kirijiet li qed irid jibda jindirizzahom ukoll. Imma mbagħad qegħdin aħna wkoll ngħidu setturi ġodda fejn iridu naraw l-ekonomija tkompli tikber. X'fil meta dawn l-aħħar snin, kellna żieda kbira fit-turiżmu, kellna żieda kbira fil-fly gaming u fis-settur tal-finanzjarju. Issa qegħdin daħlu wkoll il-konċett tat-turiżmu mediku li
fissni l-ġejjin ħana raw. Jaqbad t-ndaħlu l-konċett li Malta namluwa ċentru ta' talim mediku għanna l-Barts u għanna u koll il-Northumbria li ġemali għaddit bdiet nursing school, fetħet nursing school ġdida ta' ħagġu Malta u koll għet nsemmu l-progress li rridu naraw fis-settur tal-blockchain. Fis-settur tal-blockchain ħafna nies għadhom ma femmux eżatti xinu u ma nsibx li f'dawl ħames minuti li għandna ċans għanitlu fih. Imma huwa settur li huwa eċitanti ħafna fejn jitlu cryptocurrency speċjalment fejn nistgħu nimirħu ħafna. U aħna qed inkunu fost l-ewwel pajjiżi li nitlu fih da. Anke fil-qasam tas-saħħa ftit xhur oħrajn, ftit-ġimgħat oħra ħanħabbru l-National Digital Health Strategy li ħajkollha anke l-opportunitajiet li jeżistu fil-qasam tas-saħħa anke fil-kwistjoni tal-blockchain. Ġifieri dan hija settur kbir li għadu in infancy. Imma f'ħames snin, 10 snin li ġejjin, rridu nkunu l-leaders tiegħu f'qasam mondjali. Il-professional services bħal financial services, like gaming u l-buy to rent sector, dawn huma tliet setturi fil-pajjiż li qed iħallu ovvjament numru ta' frott, ta' flus fil-ekonomija. Però anka wkoll qed iġibu sfidi ġodda li huma li kollok nies ammont ta' nies li qed jiġu f'pajjiżna. Jiena l-inkwiet tiegħi huwa li jekk dawn wieħed minn dawn is-setturi jew jinqalalu xi ħaġa, ġifieri something goes wrong, jew inkella li l-Ewropa timpon fuq il-pajjiż proċeduri ġodda bħal qasam finanzjarju fejn iġiel il-Malta tagħmel numru ta' miżuri daw faċilment kif ġew jerġgħu jitilqu. Faċilment le. Jiġifieri il-pjan x'inhu tal-gvern jekk daw jitilqu x'se jiġri? Faċilment le, ġifieri din mhix kwestjoni li qed tfaqqasu bike u għadha ħajspiċ ħajsperxxu daw, ġifieri din hija xi ħaġa li hija mibnija fuq is-sisin li huma s-sisin sodi. Biex ibużija li ħadd infaqa', però iva jista' jkun li at one point ikun hemm xi downturn f'xi wieħed minn daw is-setturi u fis-setturi kollha. Affarijiet li jiġru jista' tkun xi ħaġa interna, jista' tkun xi ħaġa esterna. L-ekonomija tagħna qed nibnuna dik li nidula resilience. Ġifieri aħna qed naraw. Mhux biss nibnu nagħmlu kollox f'qasam wieħed, kien hemm snin ilu fejn kollox kien jiddependi fuq tar-snarju militari. Kif talqu l-Ingliżi, jew kif spiċċat il-gwerra, kien hemm faqar kbir ġewwa pajjiż. Il-manifattura. Kien hemm żmien ieħor fejn kien hemm il-manifattura meta bdejna naraw il-problemi fil-manifattura x'kienu l-fabriki l-kbar din imorru ġo pajjiżi fejn il-pagi jorħos, bdejna naraw problema. Aħna issa llum diversifikajna ħafna għandna turizmu li sejjer tajjeb ħafna u dak huwa sors importanti, għandna servizzi finanzjarju la gaming sejjer tajjeb ħafna, issa qegħdin naraw setturi ġodda. Palma huma semmejt diġà settur tal-blockchain li ħad iftaħ orizzonti kbar, palma hija l-kwistjoni ta' medical tourism u affarijiet relatati. Ġifieri l-ekonomija tagħna qegħdin nifirxuha biex iva jekk ikun hemm downturn fuq naħa impattu minnha l. Dawn it-tliet setturi u setturi oħrajn f'pajjiżna qed jattiraw ukoll nies barranin. Nies mill-Ewropa, nies mill-Amerika, nies mill-Afrika, fejn bażikament għaliex għandhom bżonn numru ta' nies li jaħdmu fis-settur tagħhom dawn mhux qed isibu biżejjed nies Maltin, allura qed iġibu n-nies barranin. So far so good. Però il-biża' tiegħi hija illi qed noħolqu Hong Kong fil-Mediterran f'dal pajjiż mingħajr l-infrastruttura ta' Hong Kong, jiġifieri dawn joħolqu traffiku fil-pajjiż, dawn joħolqu nies fuq il-buses iktar. U l-biża' tiegħi hija li m'aħniex equipped biżar reali għax it-traffiku huwa nispera li tajt li mhux perception it-traffiku. Imma dak hu r-realtà. X'tirrispondi għall-infrastruttura? Eħle, dan huwa ċar li l-ekonomija splodiet il fuq qed tikber brata ta' 6.4, 6.7 din is-sena u s-sena li ġejja qed nikkalkulaw li tikber brata ta' 5.6%. U splodiet qed jikber ħafna x-xogħol, qed jikber ħafna n-nies li qed jinħadmu fl-ekonomija, l-infrastruttura għandna sezzjonijiet minna li antika u rridu nġibuha bl-istess livell, rridu to the same level daqs kemm qed tikber l-ekonomija. Hija dik waħda mill-isfidi, imma qed nindirizzawha. Aħna f'dan il-budget għedna u ħadd iġri f'dawn il-ġimgħat ħanagħmlu aġenzija għal-toroq, aġenzija toroq b'budget ta' 700 miljun, ġifieri ħan irranġaw it-toroq kollha ta' Malta m'għawdex. Il-traffiku ta' 7 snin. Ta' tqies illi biex sar il-biex tal-kappara dam 7 snin waħdu per eżempju, fi żmien amministrazzjoni l-oħra li ħana nirranġaw it-toroq kollha ta' Malta għawdex 7 snin qed ngħidu qabża kbira fl-effiċenza u naħseb kull min ra il-proġett tal-kappara li f'temp ta' ftit xhur
saru dawk iż-żewġ flyovers hemmhekk ta' naħseb huwa diġà turija ti kemm aħna seri f'dan il-qasam. Però fejn jidħol traffiku iva naqbel miegħek li hija problema li ilha ġejja snin u hemm diversi fatturi. Ħanilek kif dan il-budget qed jindirizzhom, ħanħalli l-ikbar wieħed għall-aħħar. Pereżempju waħda mill-problemi ta' traffiku hi għalfejn jkun hemm traffiku illi jkollna l-bottlenecks fit-toroq. Jiġifieri għandna toroq illi apparti l-istat ħażin tagħhom, anke d-diżajn tagħhom huwa ħażin. Allura il-junction ta' Kapara u eżempju ta' kif issemmek traffiku jaħdem aħjar, in-naħa tal-Marsa wkoll fejn l-Addolorata hemmhekk ħajkollna wkoll proġetti ieħor biex it-traffiku jimxi żed malajr. Imma anke fuq livell iżgħar għandna ħafna roundabouts u ħafna junctions fejn inti għaddej f'żewġ lanes daqgħu waħda sri lejn waħda. Dawk qegħdin indruhom waħda waħda u naraw kif nistgħu nċeknu roundabout jew nieħdu biċċem il-bankina jew nirranġa biex kemm jista' jkun jibqgħu żewġ lanes. Għamilni jaħdej l-airport, nagħmluha ħallija, qed nagħmluha b'nadi oħrajn. Ċifri dak kollu billi tirranġa t-toroq mhux se solvi problema ta' traffiku ma tibda timmitiga. It-tieni problema ta' traffiku hija jidher li jiena trasport pubbliku. Hemmhekk it-trasport pubbliku għandna żewġ affarijiet, għandna problema li vera trasport pubbliku jonqsu xi rranġa. Allura ħandna din ngħidu f'dal-budget ħanirranġaw il-bus shelters li llum. Baqgħu xi rranġa. Qasuma tajbin. Baqgħu xi rranġa. Laqsuma tajbin għax-xita u laqsam tajbin għax-xemx ħafna mill-bus shelters ħanirranġaw qed ngħidu f'dal-budget. Qed ngħidu wkoll li għandna xi rotoq irridu nirranġaw. Imma mbagħad għandna wkoll il-vizzju biex ngħid hekk l-ewwel wieħed jien u ħafna minnha. Illi l-karozza nsibuha komda ħafna u jekk għandek erba' qadijiet f'nofsinhar bil-fors bil-karozza trid tmur. Imma jekk inti trid tidħol il-belt xorta ħafna minnha għadhom jitlu bil-karozza, mentri t-trasport pubbliku għal destinazzjoni waħda ħafna drabi jaqbillek. Imma m'għandniex il-vizzju, allura qegħdin ngħidu isma' iż-żgħażagħ illi żied faċli daħlu vizzju tajjeb milli xi ħadd bħali tibdillu vizzju ħażin. Ejja ntuhom minn 16-il sena sa 20 sena trasport b'xejn. B'xejn fuq tal-linja. Daħħalni għam miżura dimmer. Biex mhux biss nifrankawlhom il-flus, imma ndaħlu fihom il-kunċett li kemm fejn tista' użah tal-linja u dik ħatejn it-trasport. Però l-ikbar problema li għandna fit-traffiku illi għandna wisq karozzi fit-triq, speċjalment f'ħinijiet kollha fl-istess ħin. U inti taf u kull min qed jismana jaf illi fis-sajf it-traffiku huwa passabbli, kif tibda l-iskola jkollna chaos. Passabbli għax tista' s-sajf ma kienx xi wieħed fafu. Iva, ma il-karozzi ma stax waqqafhom milli n-nies ikollhom il-karozzi u laqgħa intenzjoni li ma fuqhom. Imma fis-sajf toħod l-kwarta biex tidħol lilna u tħartaxin biex nidħol il-belt fi xitwa toħod l-isija kif tibda l-iskola. Dik in-naħa li tibda l-iskola. Ma lax qegħdin ngħidu, qed ngħidin ngħidu minn sena skolastika li ġejja, it-trasport pubbliku, it-trasport kollu tal-iskejjer ħajkun minn aħlas. Mela inti jekk illum għandek 12-il karozza li twaslu jekk 12-il tifel l-iskola, sena d-dieħla dawk it-12-il tifel ħajkollhom l-opportunità li jużaw it-trasport tal-iskola minn aħlas minn ivan waħda minn flok 12-il karozza. U dak fil-għodu ħatnaqqas ħafna minn dik il-konġezzjoni li konna fil-għodu. Mhux se solvi l-problemi kollha, imma dawn huma miżuri konkreti, konkreti għax l-impaċ b'xuna jgħidu x'it-traffiku u ħan nagħmlu long term plan. In-nies immedjati jgħidu l-lum. Immedjati, ġifier dawn huma affarijiet żgħar, mhux qed ngħidu affarijiet, insomma żgħar, mhux żgħar li ħadd it-trasport pubbliku tfal kollu. Imma il-gvern kemm se jiswi ta' trasport pubbliku. Għadna qegħdin nikkalkulaw dik, ġifier għalhekk qed ngħidu ħadkun fit 2018-19. Il-fatt li f'da diskussjoni kollha li qed tagħmel f'daw l-argumenti insejt fattur wieħed. Malta jiena lija hija construction site waħda. Il-construction site joħloq ħafna konġestjonijiet. Ma nistgħux aħna li konna pjan fejn tajt jekk hawn triq m'għandix għalfejn ikollha sit cranes f'triq waħda, imma wieħed jinbena proġett naqblu dik hija waħda li PNR żgur li ma teżistix. Naqblu dik hija waħda mill-funzjonijiet li ħajkollha l-awtorità tat-toroq, jiġifieri mhux biss li tibni t-toroq imma wkoll li tara li dawn l-affarijiet li tissemmi inti li pereżempju triq ma tinqalax erba' darbiet f'temp ta' sitt xhur imma allura tinqala darba u kull m'għandu jsir isir f'darba ġifieri l-koordinament li tissemmi inti. Jiġifieri dinha hija xi ħaġa importanti li ssir u waħda mill-funzjonijiet tal-awtorità ġdida ħadd tkun propju din. Inti mhux biss deputat Prim Ministru ma wkoll Ministru tas-Saħħa. Waqt li tkun qiegħed fil-diskussjonijiet fil-kabinet, waqt li anke ħtejja l-budget, il-fatt li qed ngħidu għandna bżonn aġenzija tat-toroq
Tkellimt dwar il-fatt li għandna problema għal dawk in-nies li jużaw il-bicycle li mhux biss huwa xi ħaġa healthy għalik li tagħmilha imma innaqsu l-inċidenti. Aħna fil-fatt f'dan il-budget qegħdin ngħidu wkoll li qed indaħlu miżuri favur min irid juża r-roti, pereżempju qegħdin nagħmlu kirit ta' roti mingħajr vet, qegħdin innaqsu il-vet fuq ix-xiri tar-roti. U qegħdin ngħidu wkoll li ħajkollna dawk li jgħidulhom safe corridors, jiġifieri semmejna żewġ lokalitajiet to start with. Fħajkonna kuritur, bicycle lane, tip ta' bicycle lane, mux neċessarjament bicycle lane fizika, ma tkun bicycle lane li għandek għal ċertu ħinijiet tal-ġurnata, ċertu parti mit-triq li hija protetta apposta għar-roti. Imbagħad matul il-ġurnata forsi tista' terġa' tinbidel. Ġifieri din huwa kunċett ġdid, irridu naraw kif ħajħdem matul din is-sena, imma iva rridu nagħtu żjed spinta lir-roti. L-ewwel nies kif qed tgħid inti għax naqqas l-ammont ta' karozzi fit-triq, imma anke xija xi ħaġa li hija tajba s-saħħa, għandna problema tal-obeżità u waħda mir-raġunijiet kif nistgħu, waħda mis-soluzzjonijiet li nagħmlu żjed eżerċizzju li tuża r-rota huwa tajjeb. Il-Gvern Laburista waqt il-budget id-diskors tiegħu anke l-Ministru Scicluna ftaħar mhux darba jew tnejn u anke l-medja forsi amplifikata wkoll li dak kien budget mingħajr taxxi ta' xejn. Int bħala l-Ministru tas-Saħħa ħadd pjaċir li m'għandniex taxxi fuq is-sigaretti u fuq ix-xorb li huma l waħda mill-ġiex kaġuni ta' Mart f'pajjiżna? Dan mhux biss huwa budget ta' mingħajr taxxi, imma issa wara ħames tim naħseb qed naraw li huwa budget ta' mingħajr kritika għax issa għandna ma smajna ebda kritika li hija kritika ta' vera b'mod fatwali mhux jiġifieri li ngħidu għax ma kienx hemm pjani. Jiġifieri huwa budget li naħseb niżgħa tajjeb għal kulħadd. Hemm affarijiet li wieħed jista' jagħmel aħjar, naturalment, issa inti qed issemmi nistgħu stajna nagħmlu iżjed disinċentivi biex in-nies ipejpu inqas u jxorbu inqas. Jiena naħseb li waħda mill-affarijiet li rridu nagħmlu u qegħdin nagħmluha u li nedukaw in-nies iżjed. Jiġifieri jiena nifhem. Illi inti xi ħadd tista' tgħidlu ma jagħmel xi ħaġa jew billi tikkastigah. Jew billi turih li l-ekliet jagħmel b'mod ħażin fil-perswazzjoni minn flok l-impożizzjoni. U jiena naħseb l-edukazzjoni li tippersuadi xi ħadd huwa dejjem aħjar milli tipprova timponija fuq. U allura għalkemm jaħdmu, nafu li jaħdmu li t-taxxi fuq is-sigaretti u fuq ix-xorb jaħdmu, però naħseb issa wasalna fi żmien li nedukaw iżjed u l-poplu. Tella konvintissimu l-poplu rridu nittrattawh mhux ta' tifel żgħir, imma ta' persuna li jieħu deċiżjonijiet hu. L-importanti li deċiżjonijiet li jieħu kull persuna li jieħu deċiżjonijiet li jieħu jkunu deċiżjonijiet li huma informati. Ġifieri bl-ebda tubju jiena naħseb li issa rridu ninvestu aktar fil-kura primarja din qetta jidelli xi 10 tim ilu meta lonċajna n-National Cancer Plan. N-National Cancer Plan waħda mill-iżjed affarijiet importanti fih li rridu ninvestu ħafna aktar riżorsi umani u finanzjarjament u ħin fil-prevenzjoni. Ġifieri aħna nonfqu il-budget ta' din is-sena saħħa 611 miljun. Nonfqu miljoni kbar biex nikkuraw imma ftit mijiet ta' eluf biex niprevenu. Naħseb is-senarju li jinbidel mhux li nonfqu daqs kemm nikkuraw fuq il-prevenzjoni, imma li nagħtu ħafna iżjed importanza l-prevenzjoni fosthom, li nnaqsu t-tipib, nnaqsu l-alkohol, nżidu l-exercise, noqdu attenti x'niklu ma niklux, kollu xogħol li rridu nagħmlu aħna bħala dipartiment. Fil-budget fil-qasam tas-saħħa pjuttost kienet ħanużol kelma ekonomika, ġo ma tantx kien hemm xi tul fuq dwar x'ħajġri fil-qasam tas-saħħa u li nnutajt ukoll huwa li hemm biss imsemmin proġetti kbar li più o meno huma diġà msemmin, kienu diġà msemmin fil-passat l-issju tal-isptarijiet vitals, l-issju tal-isptarijiet Mater Day tal-extra parking li ħajkun parking ta' ħames sulari, daw smajnihom konna diġà. Però isna il-budget ma ndirizzax l-issju ta' nuqqas ta' nies li jmorru Mater Day għall-ewwel kura tagħhom minn flok polyclinics. Ħanaraw żieda f'dan il-qasam. Aħna l-budget fil-fatt semma kif qegħdin nagħmlu investiment f'żewġ ċentri tas-saħħa ġodda. Ġewwa raġli fih ikollna ħabb kbir u hemmhekk it-tenders bħalissa għaddejjin għad-design and build jidher li jalqu fl-aħħar ta' Diċembru u mbagħad għall-frar jkunu aġġudikati biex jibda x-xogħol u ġew Harker Cop. Illum nista' ngħidlek u dina forsi ħad tkun l-ekskup illi x-xogħol ta' Harker Cop fiżiku beda l-bieraħ. Ġifieri il-Polyclinic ċentru tas-saħħa ġdid ta' Harker Cop beda x-xogħol fuq l-bieraħ, ġifieri propju jumej wara l-budget, wara li ħabbarna fil-budget,
U xogħol huwa envezix li jdum siċċur, ġifieri siċċur konna il-Health Center l-esta biex tibda tilqa' lo l-pazjenti. Ġifieri aħna qegħdin ngħidu li sas-sajf li ġej ikolna ċentru ġdid tas-saħħa ġewwa Harkilkop biex ilqa' l-pazjenti. Fully fledged. Ekku. Issa mbagħad ma jfissirx li aħna nagħmlu da żewġ proġetti biss, qegħdin ukoll nduru ċentru tas-saħħa kollha biex nagħmlu refurbishment qawwi. Pereżempju l-gżira hemm bżonn refurbishment kbir. Ilu jsira ta' gżira. Gżira kien il-problema li weritna il-binja ma kienx ta' gvern. Dik kienet mikrija u kien hemm kawża l-qorti li s-sit ma kienx ħallina nagħmlu t-tibdil li kellna bżonn ġifier. Issa dik settlejnija, out of court, għamilna out of court settlement. U allura issa nistgħu nibda nagħmlu xogħol u fost l-affarijiet oħra ħanagħmlu lift il-gżira, ħanagħmlu refurbishment qawwi biex ikolna ċentru tas-saħħa tajjeb hemmhekk ukoll. Okej. Is-settur tal-proprjetà. Il-gvern ħabbar illi se jkun hemm white paper illi se tindirizza numru ta' issues illi kemm il-landlords, kemm min jikri u kemm min jixtri, ċem il-proprjetarju, se jkun hemm numru ta' miżuri. Però minn naħa l-oħra wkoll ħabbar illi is-second time buyer. Ġifieri illi min xtara l-proprjetà l-ewwel waħda u jista jinvesti fi proprjetà oħra li mhux luxury, ġifieri nixtieq nagħmilha ċara xi ħafna nies li jaħsbu li nistgħu nixtru villa bis-second time buyer. Ma mhux il-każ. Jekk trid, imma għandek il-limitu li ħadd iħu saklet telef. Il-Prim Ministru naħseb kien ċarfu għadi. Ma saklet telef. Saklet tkun beħħejt l-ewwel dar. Eżatt. Tieni dar li ħadd ixtri ħadd ibbenifika sa massimu ta' 3,000 fuq għadi. Exactly. Però fl-istess ħin qed naraw boom kbira ta' bini tiela bini li qed jinkera mhux biftit b'ħafna. U dik hija waħda mill-anka mill-preokkupazzjonijiet li qed turi l-Oppożizzjoni dwar dan is-settur. Mhux l-Oppożizzjoni biss imma naħseb anka numru ta' servizzi finanzjari li qed juru dan il-konsern tagħhom. Ma tarajx ftit ta' kontradizzjoni li fuq naħa qed ninċentivaw lin-nies biex jagħmlu second time buyer fl-istess ħin għandna dawn il-prezzijiet eżorbitanti. Mela, hemm żewġ affarijiet differenti, hemm dik li hija l-affordable rent, ġifieri li inti tikri brata li tifla għaliha. U mbagħad li hemm social housing. U mbagħad hemm li inti tkun sit ta' darek. Ġifieri aħna qegħdin naraw fejn jidħol il-kirijiet li qegħdin jolgħu, irridu naraw kif nibdew nindirizzaw din il-problema. U qegħdin ngħidu ħalla nagħmlu white paper, qegħdin ngħidu ċarrotont m'aħniex se neġu morru lura għas-snin li kellna ma nafx kemm 12 15 sa sen ilu fejn irridu ngħidu sma inti ma tistax tikri aktar minn dal-ammont. Però qegħdin ngħidu fil-white paper u nsuġġerixxu ma din hija miftuħa għall-konsultazzjoni li l-kuntratt bejn l-inkwilin u s-sit irid tkun reġistrat u dan il-kuntratt irid jgħid għall-medda ta' żmien maqbul. Kemm hija l-kerama ma ta' bdejt u kif tista' tola. Ġifieri jiena l-agħar ħaġa li nisma' tkun illi xi ħadd qed jikri flat jew dar b'erba' mit-tawlo. Sena wara jgħidu l-isma' jiena ħanullilek għal 600. U llum tista' tiġri. Imma aħna qegħdin ngħidu sma l-kontratti kollha li kunu jridu jkunu reġistrati biex aħna nkunu nafu x'hemm. Imma l-kontratt irid jgħidlek kif tista' tola l-kirja minn sena l-oħra jew wara 3 snin jew wara 5 snin biex inti taf jekk dħalt għall-kirja taf illi se dieħla mhux se tidher iddoppjalek, forsi ħatolilek 5%. Imma inti taf minn qabel. So inti meta tibbaġitja għall-flat tiegħek li ħad tixtri taf taf fejn inti. Mhux f'daqqa waħda minn għalik sibt post u rdoppja dak il-kirja. Ġifieri din hija xi ħaġa importanti li aħna nagħmlu. Imma mbagħad qegħdin ukoll ngħidu kif ħanżidu l-istokk tal-housing soċjali. Allora qegħdin mhux biss proġett ta' 50 miljun biex nibnu 700 unit ġdid, ma qegħdin naraw dawk il-ħafna djar li huma fi stat ħażin u mhux qed jintużaw. Ħanagħtu grant ta' 25,000 għal kull dar. Min jirranġa imma jrid jikrilna għal xar snin u ħana nkunu nistgħu nikruha b'mod sussadjat lil min irid jikri. Qegħdin ukoll inżidu sussidji. Ġifieri minn qed jikri llum qegħdin inżidu thresholds biex dak li jkun mhux qegħdin nikkappjaw kemm hija l-kirja, imma qegħdin inżidu s-sussidju kemm għall-inkwilini normali immanka għal minn għandu 65 sena qegħdin nagħmlu thresholds even better biex inkomplu ngħidu dan nies. Mbagħad qegħdin ngħidu wkoll isma' għamilna skema
fej il-gvern irid jikri djar biex jiżhom għal. Dada kollu mhux ħażin, ma jien li preokkupani għal isna ħa noħolqu faxxa ġdida ta' faqar li huwa l-middle class. Li qabel forsi dawn ma tantx konna narawhom għas-sempliċi raġuni li billi l-gvern jibgħat jitfa' ħin kollu sussidi, mhux qed ngħidlek xi ħaġa ħażina. Imma dan ifisser li l-inkwilin jista' jibqa' jżid għax inti għandek nies oħrajn li ġejjin li forsi jifilħu jħallsu. Tista' tikri kamra l-gżira pereżempju 500 euros. Kemm il-persuna Maltija qed ngħid tista' taffordja hekk? Ara bla dubju li din hija sfida li aħna m'aħniex qegħdin nitfgħu taħt it-tapiet imma qegħdin ngħidu u anke fil-baġit li hemm bżonn nieħdu miġuri tagħhom, bdejna nieħdu affarijiet konkreti, sussidju għawiet minnhom, li konna stokk iktar ta' housing soċjali jew waħda minnhom, pereżempju għedna l-anzjani li jafu li issa ħajqattaw l-aħħar snin ta' ħajjithom ġodar tal-anzjani jew San Vincenz, ħanħallukom aktar flus għandkom madwar 2000 euro, 2700 minn għandu l-ħum pensjoni tajba, u tuna ċevetta l-ura biex nerġun nżamm għal xi ħadd ieħor. Hemm problema oħra ta' social housing, pereżempju, għandna ħafna nies u dina kull ġimgħa jkolli min ikellimni fuq għadu biex xogħol. Illi kienu ħadu flat tal-gvern 30 sena ilu. Illum minn 40 sena sa għandhom 70 jgħixu fit-tielet solar u għandu problema dawl biex jinżlu jitilgħu letteralment u ħassuhom li qegħdin priġunieri ġodarhom. Qegħdin ngħidu bi-proġett ta' 16 miljun illi ħanagħmlu lifts f'aktar minn mid binja tal-gvern. Illi din ħassolvi problema kbira għal daw. Jidher li hemm xi 2300 persuna jgħixu ġodda tip ta' flats. Dawn huma kollha miżuri li ħajkomplu jżidu u jgħinu l-kwalità tal-ħajja. Però inti mhux se nsolvu kollox b'daqqa ta' pinna millu mal-għadha. Bdejna daħlet il-mentalità fil-pajjiż illi anke minn għadu żgħir, ġifieri koppji żgħar, m'għandhomx option ħlif li jikru wkoll għax il-proprjetà mhijiex. Ma nabiex għandha pereżempju waħda iva le, waħda mill-miżuri li għedna u li ħadmet is-sena li għaddiet u li din is-sena nkopri nissenduha u li ngħinu anke blon soċjali. Ġifieri inti taf illi meta tmur il-bank. L-ewwel 10% toħroġ minn fuq il-proprjetà. Qegħdin nagħmlu skemi bdejn hija mal-APS u dis-sena diħla BOV fejn il-gvern jidħolu bħala underwriter għall-ewwel 10%. Dik qed tfisser li għandna aktar koppji li ħajkunu sidin ta' darhom. Li semmejt inti tal-first time buyers, l-iskema tal-first time buyer. U issa tas-second time buyer tfisser li aktar familji ħajkollhom id-dar tagħhom. Illi xaġa sabiħa li kollok id-dar li mbagħad tħossiba u taddi għall-irrieti tiegħek. Qed indaħlu wkoll tal-equity sharing, jiġifieri li inti jekk għandek id-dar u għandek 55-60 sena u d-dar tiegħek tiswa 400,000, tista' tibda tiggwadanja minnha mingħajr ma tbiħa. Ġifieri tidħol f'dik il-bank jibda jiswa tixtri biċċ iżgħar minnha mingħajr ma joħodilek. Li hija xi ħaġa tajba wkoll. Ministru, innutajna wkoll fil-budget illi il-Ministru tal-Finanzi fil-press conference li għamel ftit jimqabel il-budget qal illi mill-budget tal-2017, ġifieri li preżenta f'Ottubru li għadda, wettaq 70% tagħhom. Sissa. X'ġara sena għadha? Għadba għandna xahar ieħor. Jiġifieri sa ħadd sena nkunu 100%? Sa qatt ma tkun 100%, imma tkun viċin nkunu biżna l 85%. Tinsiex ukoll li kienet sena tal-elezzjoni. Jiġifieri inti meta kollok sena tal-elezzjoni tagħmel dawk ix-xahar jeklet xhu prattikament l-ekonomija tkun ħadet u ċertament il-ministeri, il-ministri u n-nies tagħhom ikunu jiżgħu qed jikkonċentraw fuq l-elezzjoni milli fuq ix-xogħol. Ma dakollu waqt diġà wettaqna għadna f'Ottubru 70% ta' dak li għedna li ħanamlu fl-2017, fadlidna xarajn uħra u jina nejlek li nitilaw 15% uħra. Għan samilek ftit l-impiek il-xol, l-unemployment f'dal pajis naqas u l-lum jgħat 4.1% rafli. Imma l-assoċjazzjonijiet ta' minni ħaddem l-MEA, Chamber, qed tgħidlek isma' vera naqas l-unemployment, però daħħalt ħafna u ħafna nies mal-gvern. Din mhux pressjoni żejda fuq il-pajjiż? Naħsibx li ħafna ħafna nies mal-gvern. Jekk tara fejn qed jiżdiedu l-impjiegi, hemm maġġoranza tal-impjiegi qegħdin jiżdiedu fis-settur privat. Mal-gvern qegħdin indaħlu jiena nieħu pjaċir li dil-ġimgħa pereżempju Monday daħħalna 12 midwife ġdida. Nisptar dak huma impjiegi mal-gvern. Huwa impjiegi li ħajatu l-benefiċċji lill-pazjenti tagħna. Daħħalna din is-sena sal-aħħar tas-sena nkunu daħħalna 250 nurse ġdida. Ilna nisimgħu għandna nuqqas kbir ta' nurses, din is-sena daħħalna 250 nurse ġdida.
Taku ma pieghe ma gvern, ma pieghe li fisser, li jek inti għandek bżon operazzjoni, ma nix nħallu kwejti li s-istenna erba snin, għan s-istenna l-patient charter, li jelek ma s-sax s-istenna aktar minn sena u nofs. Biex namlu għom il-servizzi, jridu jkun aktar manpower, aktar human resources. Jridu jkun aktar flus, u l-gvern għalli li għandu surplus, ovvjament, li jista. Il-budget ta' saħħa zdiet minn 530 miljon għal 611. Fil-qasam tal-edukazzjoni, nafu li għanna shortage għawi ta' l-lema. L-għalima u mal-futur tal-ġenerazzjoni. Fil-qasam tal-edukazzjoni, jtnejdu fil-budget li din is-sena għankunu għedin, ġifir il-ġeja, għankunu għedin id-diskutu mal-MUT, sectoral agreement ġdijt li għati kondizjoni taħja l-għalima. Ġifir għanżidu l-għom il-pagi. Lina ċert li wahda mill-affarijiet l-MUT għajkun għedin jitarbu hija kondizjoni taċħol aħjar. L-ħar mistoqsija, l-kap tal-oppozizjoni għalli li l-gvern Naburis taqolla id-dejn nazzjonali biljun. Min arma tkun politiku, xċir rispondi? Fiċ, għara, il-dejn, s-santajni ilu kien, ta' 70% tal-GDP, ġifiri l-Unjoni Ewropea, kienet t-tejden isma. Ma jistax ikollok dejn li huwa aktar minn 60% tal-GDP, u ħana kellna dejn irritnieh minn gvern nazzjonalista ta' 70%. Bis-surplus li kellna sena li għaddiet, bis-surplus li għandu din is-sena u bis-surplus li ħajkolna sena d-dieħla, id-dejn għan niżlu mux biss sa' 60% li titlobna l-Kommissjoni Ewropea, imma sa' 50% tal-GDP. Xi fisser dak? Fisser li credit rating agencies ħajtuna ratings aħjar, allura anke meta niġu biex nisselfu għan nisselfu b'maxxijiet inqas. Ifisser li ħajkun hemm aktar investituri li jridu jiġu Malta u jħolqu aktar xogħol. Ifisser ukoll li għandna servicing tad-dejn, jiġifieri għax inti id-dejn titħallas li maxjiet fuqu, ħajkun ħafna inqas u ħajħalli aktar flus għan fil-mutt tal-gvern biex inkomplu nżidu s-surplus. Ġifieri dan huwa ċirku mhux l-isfel, mhux ċirku vizzjuż, ċirku b'saħħtu li kompli jsaħħaħ l-ekonomija. Il-fatt li aħna tkollna surplus u parti minn da surplus nużawh mingħajr ma neġu f'deficit imma nużawh biex naqtaw id-dejn. Ifisser, u naqtab mod sostanzjali, illi l-ekonomija tagħna tkompli tissaħħa sena wara l-oħra. U dan huwa gvern għaqli, dan huwa xogħol ta' gvern għaqli, illi meta l-affarijiet ikunu żejrin tajjeb, taqta' mid-dejn, semmejni fil-bidu, biex hekk xi darba l-affarijiet imorru ħażin għax ikun hemm is-seba' snin ta' ġid u s-seba' snin ta' aks, ikunu preparati għalih, mhux ħanibqgħu niddejn u nibqgħu għaddejn b'dak id-dejn nofqu kull ma qed naqlaw. Mbagħad meta tiġi xi darba, għax xi darba forsi tiġi id-daqqa m'għandix fej, maħna tant nkunu qtajna mid-dejn illi jekk ikun hemm downturn, nkunu f'sitwazzjoni fej nistgħu nżidu d-dejn tal-pajjiż. Nistgħu nżidu d-dejn tal-pajjiż mingħajr ma naslu f'sitwazzjonijiet li tkun ma tkun sostenibbli. Ġifieri ħana llum qegħdin nidfgħu aktar flus fil-kaxxa anke billi naqsu d-dejn għal jista' jkun. Jalla, għat ma jieġu, ma li stajkun u konna zminijiet li jumet jaddifinċi. L-ħar domanda, nishtaqtek li tkun skjet tiktar. Kien hawn kritika fuq il-budget illi dan kien alright budget soċjali fis-sens ta' fejl ta' numru ta' miżuri soċjali u hemm billi ta' iktar flus fl-idej, però kien budget illi ma ħaris lejn il-persuna b'mod ħolistiku f'dan is-sens illi ma kienx hemm biżejjed miżuri fuq sport, fuq kultura, illi jgħinu lill-bniedem jisir minnu. Ġiri, biex eventualment ma jkollux bżonn ukoll il-miżuri soċjali. Jiena naħseb il-kultura għandna budget din is-sena ta' 60 miljun. 60 miljun fuq il-kultura, inkluż 18 miljun fuq il-Valletta 18. Imma dak li kien, itnajdek għas-sena d-dieħla. Għas-sena li ġejja, da' 60 miljun għas-sena li ġejja, Valletta 18 hija s-sena li ġejja. Imma dak kien il-budget tiegħek, mhux hekk il-budget tiegħek. Le, li hemm din is-sena. 60 miljun din is-sena. Imma iżgħet minn hekk aħna żidna ġurnata lif għal-familji tagħna, għal-ħaddiema tagħna. Ġifieri bdejna minn din is-sena dak li jedna li ħanamlu tliet xurilu, erba' xurilu fi waqt il-kampanja elettorali. Imma issa inti qed ngħidu mhux qed ngħidu kif ħanamlu ħajja aħjar għall-ħaddiema tagħna u l-familja tagħna, ekku. Minna żidna ġurnata lif għall-vacation lif għall-familji tagħna. Dak ifisser li inti tista' jekk inti mara ta' li għandek it-tfal tista' tmur l-Parents Day iżjed komda, jekk inti ħaddim u għandek il-familja tista' tqatta' iżjed ħin mal-familja tiegħek, tista' forsi
tiddeċidi li ssifer u tmur vakanza, ġifier qegħdin nżidu l-kwalità tal-ħajja tan-nies anke billi nżidu aktar il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħin liberu. Imma wkoll qegħdin nagħmlu affarijiet oħrajn li nkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja meta qegħdin nħallu aktar flus fil-but, meta naqqasna t-taxxi, meta żidna l-minimum wage, meta żidna il-pensjonanti, dak qegħdin nżidu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Meta qegħdin indirizzaw il-problema ta' traffiku, qegħdin nżidu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Meta tnejdu ħanniżraw das-siġar kollha ġol pajjiż, aktar minn 4,000 siġra kull sena, qed inżidu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Meta qegħdin ngħidu li ħankomplu ntejbu l-ambjent billi nindirizzaw għall-ewwel darba il-problema tal-iskart b'mod realistiku, qegħdin inżidu l-kwalità tal-ħajja tal-pajjiż. Ġif dan il-baġit mhux biss huwa baġit ta' kontinwità, mhux biss huwa baġit ta' mingħajr taxxa u mingħajr kritika, mhux biss huwa baġit ta' serenità, imma huwa baġit li ħalli kwalità ta' ħajja ħjar il-poplu tagħna. Grazzi Ministru Fern tal-li erġajt il-qajt li stadina fuq dan il-program nittama li konna okkazjonijiet oħra li niltaqgħu. Grazzi lilkom tal-li segwejtu in-depth, infakkarkom li dan tistgħu tarawh fuq il-portal tagħna independent.com.mt kif ukoll fuq F-Living u Campus FM. Nirringrazzjakom u nkunu magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi.